Hemm poeżija li tinkiteb bil-kliem, imbagħad hemm poeżija li tinkiteb bla kliem, jew bit-tħassir tiegħu. F'din ir-rokna, l-artist u poeta Matthew Schembri tkellem magħna dwar l-ewwel pubblikazzjoni Maltija b'poeżija ta' tħassir. Il-poeżija ta' tħassir hija poeżija misjuba fejn poeta artist jieħu test ġa eżistenti jew inkella sors oriġinali, jista' jkun kemm fittizju u anke mhux fittizju, jiġifieri paġna minn gazzetta jew paġna minn romanz jew anki ittra u jħassar partijiet minnu jew billi jew jagħti jew inkella joskura porzjon kbir mit-test. B'dan il-mod joħloq test ġdid mill-kliem li jifdal tat-test oriġinali. Ħassartek jaf il-bidu tiegħu lir-romanz stessi, l-ewwel romanz tiegħi li kien magħżul bħala rebbieħ tal-konkors tal-letteratura żgħażagħ 2016 u ġie ppubblikat mill-Merlin Publishers fl-2018. Issa wara li ġie ppubblikat stessi, għaddejt minn perjodu fejn ma stajtx nikteb għal diversi raġunijiet, fosthom minħabba pressjoni tal-premju, anki minħabba raġunijiet ta' saħħa, u minflok iddeċidejt li nibda nħassar partijiet minnu. U mbagħad għall-bidu bdejt nħassar partijiet minnu, mbagħad kont qiegħed nagħmel kors tad-diploma fil-letteratura Maltija u kien parti minn proġett ukoll fejn skoprejt il-ġeneru tal-poeżija ta' tħassir u irriċerkajt iktar fuqu u iddeċidejt li inħassar parzjalment it-test kollu ta' stessi. Għamilt 3 xhur fejn ħloqt l-abbozz oriġinali. Jiġifieri ħassart partijiet minn stessi u mbagħad dan l-abbozz għaddejtu lil Glenn Kallejja, l-editur ta' Ħassartek, u flimkien editjajna x-xogħol, għamilna minn tal-inqas xi 8 verżjonijiet fejn ħassart u rġajt ħassart sakemm ħriġna bil-verżjoni finali. Wara Ħassartek, wara li ġie ppubblikat u mniedi bil-għajnuna tal-Kunsill Malti għall-Arti, iddeċidejt li nagħżel kelma minn kull paġna, jiġifieri 231 paġna li jagħmlu poeżija individwali u minn kull poeżija ħadd kelma li l-iktar li toġobni u trasferixxejtha fuq gomma u dawn il-gomma mbagħad ħloqt bihom installazzjoni tal-arti fi Studio Solipsis ir-Rabat, Malta u f'din l-installazzjoni li l-gomma medin imwaħħlin mal-ħajt, il-viżitaturi huma mistiedna li jipparteċipaw billi jieħdu gomma tal-għażla tagħhom u bekk ikomplu il-proċess ta' tħassir b'modi differenti. 0.2 mm iktar il-ġewwa hemm ġenn u jaħrab lura mnejn pjan. Jien bomba miksija bil-karti tar-rigali. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.